Fl-aħħar jiem, is-soldati tal-Forzi Armati ta' Malta irċivew l-ewwel paga li inkludiet l-aġġustament fir-renumerazzjoni għas-sigħat żejda li ħadmu fl-extra duties, wara li f'Marzu li għadda ġie mġeddet il-ftehim li kien ġie ffirmat 3 snin ilu bżieda ta' benefiċċji u kundizzjonijiet tax-xogħol aħjar. Fil-fatt, xarejn ilu ġie mġeddet ftehim ta' 2 miljun euro oħra fuq sentejn biex ikun assigurat li kull ħaddiem mill-grad ta' maġġur sa gunner ikun ikkumpensat b'mod finanzjarju għas-sigħat maħduma wara l-40 siegħa, apparti żidiet f'benefiċċji oħra. F'kummenti ma' One News, il-Kap Kmandant tal-Forzi Armati ta' Malta, il-Brigadier Clinton O'Neill, spjegalna aktar fiex se jissarraf dan l-investiment dirett fil-ħaddiema. Aħna m'għandniex 40-hour week, però soldati normali, apparti dawk li jaħdmu ħini differenti, jaħdmu 48 hours a week. Allora kien hemm aġġustament biex jitħallsu ta' dak l-ammont żejjed ta' sigħat li jiġi akkumulat, ovvjament f'sena sieħa jiġi ħafna sigħat, mhux just 8 hours differenza f'ġimgħa. Il-Brigadier innota li fil-waqt li qed jissaħħaħ l-investiment fir-riżors uman għaddej ukoll investiment ieħor fl-apparat li jintuża mis-soldati u l-bini tal-Forzi Armati ta' Malta. Semma l-akbar investiment li qatt sar fil-Forzi Armati ta' Malta fl-aħħar ġimgħat il-bastiment P71 li se jagħti kapaċitajiet ġodda u aħjar lis-soldati. Semma wkoll investimenti oħra li qed isiru fil-frattemp. Bħalissa għandna proġett li kważi jkun les li huwa l-Operation Center, Joint Operation Center, li għad tinstab fħalluqa li għagħin di meta titlesta tkun state of the art operation center, ikonna kollox integrat, ikonna kollox f'post wieħed, għandna investiment fuq l-aeroplani, l-investiment fuq helicopters, fuq vetturi, ġifieri huwa kontinjum. Intant, ix-xogħol fl-Armata kien diskuss waqt il-programm Sibt il-Punt fuq One Radio. F'kollegament telefoniku il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Byron Camilleri fakkar kif dan il-Gvern qatt ma żamm lura milli jinvesti fil-korpi dixxiplinati. U semma l-prinċipju fundamentali tal-Gvern Laburista li jinvesti fil-ħaddiem u nota kif kull darba li ħadd ieħor attakka lis-soldati dawn dejjem sabu lill-Gvern bħala spalla. Hemm verament persuni tal-Istat u hija ħasra illi kull meta xi ħadd li għandu aġenda partikolari jagħmel xi tip ta' allegazzjoni fil-konfront tagħhom, ikun hemm min jippreferi jemmen lil min għandu dawk l-interessi minflok jara mqar li jisma' l-verżjoni tagħhom. Wara bħala gvern dik mhux se nippermettuha u ħantuhom istarħan il-moħħ illi aħna ħanibqgħu dawk li ħankunu spalla ta' spalla magħhom f'kull stanza, jiġifieri sew meta niddiskutu il-kondizzjonijiet tagħhom, sew meta niddiskutu d-drittijiet tagħhom, sew jekk hux qed niddiskutu kif ħanamlu investimenti ġodda u sew jekk hux ikunu attakkati b'mod inġust.